Il-poplu Malti Wawċi huwa poplu illi jaf iħobb, poplu solidali. Illum qed niċċelebraw propju dan kollu. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta indirizza lil folla miġbura fi Pjazza San George fil-Belt Valletta fit-tmiem il-fanran tal-President bris il-Malta Community Chest Fund. Il-poplu Malti huwa poplu illi qatt ma jala għajnejh lejn il-bżonnijiet ta' dawk illi għandhom bżonn. Illum qegħdin niċċelebraw lil poplu Malti, festa ta' solidarjetà, festa li permezz tagħha innaħħu d-differenzi kollha ta' bejnietna biex impoġġu fuq quddiem lil dawk illi għandhom bżonn. Bernard Grech sostna li għandna nkunu poplu wieħed, poplu flimkien faqda waħda sabiex jgħin lil dawk li huma fil-bżonn. U sostna illi apparti l-eluf li nġabru fi Pjazza San George hemm eluf oħra fi djar tagħhom illi qed iħabtu wiċċhom ma' diversi sfidi fosthom is-solitudni u l-mart. Ejjew imqar ftit min jiflaħ anke ħafna jgħin lill-Community Chest Fund biex illum immanka speċjalment fl-istrina nkunu nistgħu nagħtu s-sosten finanzjarju ħalli l-persuni li għandhom bżonn impoġġuhom l-ewwel u dan il-poplu Malti Wawċi jibqa' jkun poplu solidali b'qalb kbira. Fil-waqt li l-President ta' Malta George Vella ringrazzja lil dawk kollha li pparteċipaw fil-fanran u fakkar kif il-parteċipazzjoni f'din il-fanran u l-għajnuna tal-volontiera waslu messaġġ ta' kuraġġ lil min bħalissa għaddej minn żminijiet diffiċli. Aħna nħossu sollif, ħossuna kuntenti li naraw li l-poplu Malti maqgħud flimkien għaliex huwa poplu żgħir u s-saħħa tiegħu qiegħda fl-għaqda. Ma nistgħux inħallu diviżjonijiet bejnietna, ma nistgħux inħallu firdiet bejnietna, imma naraw li każi bħal dawn iġibuna flimkien u nkunu poplu wieħed maqgħud. Il-Prim Ministru Robert Abela min-naħa tiegħu tkellem dwar il-valuri tal-poplu Malti Wawċi fil-waqt li appella t-tolleranza sabiex jiġu rispettati l-opinjonijiet differenti ta' bejnietna. Nixtieq nara dal-valur mhux biss tas-solidarjetà żdanka tar-rispett reċiproku illi jkun hemmhekk tul is-sena kollha. Jaf ikollna tiem illi iva jistgħu naqblu jew nistgħu ma naqblux dwarhom. Jista' jkollna femijiet diverġenti, imma ejja nibqgħu niddibattu b'rispett. Kelmu wkoll fost oħrajn iċ-chairperson tal-Kumitat Organizzattiv tal-Fanran Mark Kutajjar kif ukoll is-Sindku tal-Belt Valletta Alfred Zammit. Il-Fanran ingħatat bidu għal ħabta tal-10 tal-ħadd filgħodu attività li minn Novembru kellha tiġi posposta kawża tal-maltemp. U kienu bosta dawk li pparteċipaw f'din il-mixja ban-nobli. Preżenti fost oħrajn il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien mas-Sinjura Anne-Marie Grech kif ukoll deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra, membri mit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista u kumpanniji u organizzazzjonijiet varji li appoġġaw din il-mixja ta' solidarjetà li bdiet fost oħrajn mill-Università ta' Malta. Intant, l-appuntament li jmiss għal Community Chest Fund hija l-istrina li se ssir fis-26 ta' Diċembru.